Id-Deputat Nazzjonalista Cristi De Bono qed tkun hemm ħeġġa tikkontesta l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew f'isem il-Partit Nazzjonalista. Sorsi qrib tad-Dar Ċentrali spjegaw ma' One News li dan qed isir f'tentattiv biex il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija jipprova jsaħħaħ il-pożizzjoni tiegħu fil-partit billi jpoġġi nies li appoġġjaw lilu f'pożizzjonijiet għolin. L-istess imkejjen qalu li Cristi De Bono qed tikkunsidra din it-talba u mistennija li taċċettaħħa. Qalu li din il-mossa ta' Delija qed issir minħabba li dan ma jħoss l-Europarlamentari Roberta Metsola u David Casa jirrappreżentaw biżżejjed lilu, speċjalment minħabba l-assoċjazzjoni diretta mal-grupp tas-soċjetà ċivili. Grupp li kif ġie żvelat fil-jiem li għaddew jużaw il-karozza tal-ex kap Simon Busuttil biex fis-sattra tal-lejl iwaħħlu billboards illegali. Jidher li l-pjan oriġinali kien li jikkontesta Jean-Pierre De Bono anke għaliex ċeda s-siġġu tiegħu lil Delija biex dan tal-aħħar jidħol fil-Parlament. Madankollu, stħarriġ intern fl-istess Partit Nazzjonalista juru li Cristi De Bono jkollha aktar ċans telep lil Metsola. Għalhekk il-pjan inbidel bl-enfasi jkun fuq il-President tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista li fl-aħħar ġimgħat intbatet mill-Partit Nazzjonalista biex tieħu sehem f'bosta programmi u tingħata kemm jista' jkun pubbliċità. L-elezzjoni tal-membri tal-Parlament Ewropew tal-Partit Nazzjonalista qed tinbidel f'battalja interna fil-Partit Nazzjonalista b'dawk li huma tal-kap u dawk li qed jissejħu ta' Daphne Caruana Galizia. Fost dawk imbottati mill-kap Delija hemm ukoll Frank Psajla u mhux esklus li jkun hemm kandidati oħra. Għalkemm hemm min qed jagħti l-parir lil Delija biex dan ma joħroġx iktar minn 3 iżwiemel li telqu f'ismu għax inkella jinqasmu l-voti u jmorru tajjeb Metsola u Casa.